Qabel il-vot finali fil-Parlament inġabru attivisti membri tal-Fondazzjoni Life Network kif ukoll taqdiet oħra favur il-ħajja. Barra l-Parlament huma mhux biss ġarrew messaġġi favur il-ħajja iżda għamlu appelli tal-aħħar lill-politiċi biex jifhmu l-implikazzjonijiet tal-vot finali tal-lejla dwar l-emendi li jrid jagħmel il-Gvern għal-liġi dwar il-protezzjoni tal-embrjuni. Lill-membri parlamentari li kienu deħlin għal dan il-vot fil-Parlament, l-attivisti favur il-ħajja qasmulhom karti b'set ta' mistoqsijiet li l-għaqdiet favur il-ħajja qed jinsistu li għadhom ma ġewx imwieġba. Fosthom mistoqsijiet dwar għaliex il-Gvern irid jagħmel liġi li twassal biex ikun hawn tfal li b'mod intenzjonat jitwildu mingħajrhom jew mingħajr missier. Fost il-membri parlamentari li iltaqgħu mal-attivisti fi triqthom lejn il-Kamra tat-Deputati għal vot finali kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li fil-jiem li għaddew kien fuq ta' quddiem nett biex fil-Parlament jagħti vuċi lil ħajja umana.